Kulħadd qed iħoss li sejrin lura fl-aspett ta' sigurtà f'pajjiżna aħna rridu li Malta tkun destinazzjoni sigura mhux biss għat-turisti iżda anke għar-residenti Maltin u Ewġin. Hekk sostna din il-ġimgħa waqt li kien mistieden il-programm Net Live iċ-Chairman tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali David Xwiereb meta kien mistoqsi dwar ir-reazzjoni tal-MCSD għal dak li pajjiżna kien xhieda tiegħu fl-aħħar xhur ġimgħat. Dan hekk kif wara l-mewta traġika ta' Pelin Kaja iż-żagħżugħa Torka li ttajret minn vettura fil-Gżira minn sewwieq illi kien taħt l-influwenza tal-alkohol u droga, l-Assoċjazzjoni tal-Lukandiri l-MHRA talbet għall-laqgħa tal-MCSD sabiex is-sigurtà f'pajjiżna tiġi diskussa. David Xwiereb insista li din l-isfida mhux biss qed taffettwa lis-soċjetà iżda anke l-ekonomija. Għaldaqstant huwa saħaq li fid-13 ta' frar se tkun qed tiġi organizzata laqgħa tal-MCSD fejn flimkien ukoll mal-psikjatri u psikoloġi jifhmu x'inhu jiġri anke rigward infurzar. Biex bekk nirrealizzaw, jekk aħna serin qudiem jew lura, l-aspettattivi ta' kulħadd bħalissa qed iħoss li serin lura f'dan l-aspett u għalhekk dal-allarm li tista' tqajjem il-poplu kollu. Number 2, kif nirrelataw ma' pajjiżi oħrajn, għax aħna m'aħniex qegħdin iżolati ġo bozza, però rispettiv minn x'qed jagħmel ħadd ieħor, aħna rridu li aħna nkunu pajjiż li tkun destinazzjoni safe, sigura u tajba mhux biss għat-turisti imma aktar u aktar li ngħixu hawnhekk. Wasaħaq illi kollettivament flimkien mal-esperti se jkunu joħorġu bi pjan ta' rakkomandazzjonijiet f'dak li għandu x'jaqsam investiment fulietna fiż-żagħżagħ tagħna u dak li jixtuq jaraw illi jseħħ fl-infurzar tal-liġi toroq tal-pajjiż. Dan kollu se jkunu jippreżentaw aktar il-qudiem lill-Gvern. B'aspettattivi tanġibbli nippreżentaw mill-Ministeri, l-awtoritajiet u allura l-Gvern tal-ġurnata u nippretendu li naraw risposta liha. Insista li dan kollu jrid jinstab soluzzjoni għalija ħal ġid mhux biss tal-ekonomija iżda anke għas-soċjetà illi sawwarna.